Għattini sena konsekuttiva Ramiro Malija u sħabu se jorganizzaw il-Mixja Ramiro and Friends li din is-sena se tibda minn Manuel Island sal-Bajja ta' San George. Il-Mixja bdiet fuq inizjattiva ta' Ramiro Malija li meta kellu 2 u 9 xhur inħakem bil-marda tal-lukemja. Minkejja li kien għadu żgħir, il-ġlida ta' 3 snin kontra din il-marda waslet biex il-ġenituri tiegħu jiffokaw fuqu u l-kura li kellu bżonn xi ħaġa li Karl jiddispjaċih li affettwat ukoll il-ħutu. Effett kbiru. Ħuti dejjem kienu jiġu warba ħabba fija, dejjem ma' naditti jew mazzijiet u familjari kollha moħħhom fija li f'ħuti. Illum Ramiro għandu 15-il sena u rnexxielu jgħeleb din l-isfida, jgħid li kien żmien diffiċli u minkejja li ftit li xejn jiftakar minnu iħoss li jenu jimmatura. Li jgħiduli alla volja don 3 snin allura niftakar xi ħaġa. Li l-istess għamlitni koraġġuż iktar. Iżda Ramiro ma waqaf xawn, ried li dak li għadda minnu jservi wkoll biex jgħin lil ħaddieħor. Filwaqt li jusab l-għajnuna ta' Puttino Cares u l-Malta Community Trust Fund issa jrid ikunu wkoll li jgħin bil-mixja li bdew u sħabu. Dejjem titgħallem fil-ħajja u jiena tallimt meta kont żgħir. Sar sentej ilu ġietni ħsieb li nibda mixja. Bdejna b'ċajta u mbagħad tibta post Facebook u bqajna nitilgħu hekk. U ġietni l-idea li nerġa' nagħmilha dis-sena. Eġġitat ħafna biex iktar ma jkun hemm nies iktar ħanata donazzjoni sabiħa. Is-sena li għaddiet għal din il-mixja attendew mal-50 persuna u nġabru madwar 900 euro biss Il-Fondazzjoni Karl Vella. Id-donazzjonijiet li jinġabru din is-sena mill-ġdid imorru għall-istess fondazzjoni li twaqfet mill-familja ta' Karl Vella li ġielet tal snin twal mal-marda kifra tal-kanċer. Il-mixja tibda fl-10 ta' filgħodu.